Inselmulkom u natukom il-lejla tajba. Nilqgħukom għal lezzjo divina ta' kunnar ta' ħadd filgħaxija mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex, fejn illum it-tieni ħadd fi żmien ta' matul is-sena sejrin inwasslulkom il-ħsibijiet ta' Dunnu il-Debono fuq il-Vanġelu li l-liturġija tal-kelma tippreżentalna illum, propju it-tieġ ta' Kana meħud mill-Vanġelu skont San Ġwan. Għalhekk inħallukom biex flimkien mal-dawk li qed janimaw il-kant fis-santwarju inkantaw flimkien l-ewwel innu ħdejk jinġejt mulej.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nitolbu. Mulej Missier Qaddejs nitolbuk tibgħat fuqna l-Ispirtu tiegħek ħalli jagħmel minna art disponibbli li fija tintlaqa l-kelma tiegħek u tagħmel il-frott. Ħalli nduqu l-inbit it-tajjeb tiegħek, naraw il-glorja ta' ibnek Ġesu u nemnu fih. U li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien sar tiex f'Kana tal-Galilija, u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tiex u wkoll flimkien mad-dixxiepli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbejt, Ġesu qaltlu: m'għandhomx inbejt. U Ġesu qalilha: x'hemm bejni u bejnek, mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lil qaddejja: għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm sitt ġarar tal-ħaġar, imqiegħda hemm għar-rejt tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom ta' sa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lil qaddejja: imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sa xifer. Imbagħad qalilhom: issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed joħsib il-mejda. Huma marru jagħtuhulu. U daq l-ilma mibdub f'inbejt, u billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu: kulħadd l-inbejt it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wara l-glorja tiegħu u d-dixxiepli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Decidit voler ħajti rridna tim, jien offrilek lil nifsi kif jien, u tnifidejk mill-bija dak li trid, kun int mulej is-sit ta' ħajti. Hawn jien mulej Il-Vanġelu tal-lum huwa pjuttost fil-bidu tal-Vanġelu skont San Ġwan. Prattikament jisu jagħlaq l-introduction tal-Vanġelu u fl-istess ħin jiftaħna l-Vanġelu kollu kemm hu, għax infatti l-Vanġelu spiċċa bil-kliem dan kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu.
allura l-ewwel minn diversi li issa se jkun hemm. Il-Vanġelu ta' San Ġwan jibda bi prologu, bi speċi ta' innu, illi fih prattikament San Ġwan jippreżenta it-temi prinċipali li mbagħad se jirrepeti jew se jitkellem fuqhom fil-bqija tal-Vanġelu. Fost l-oħrajn tema partikulari għat-tema tal-ħolqien, tant illi il-Vanġelu ta' San Ġwan jibda bl-istess kelma jew bl-istess kliem illi jibda l-ktieb tal-Ġenesi. Għall-argument il-ktieb tal-Ġenesi jibda fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, mentri l-Vanġelu ta' San Ġwan jibda fil-bidu l-istess kelma kien il-verb. U permezz ta' dan il-verb, ċoe permezz ta' Ġesu, saret id-dinja, u mbagħad San Ġwan jibqa' isemmi fil-prologu li dan kien id-dawl li der fid-dlam, appuntu xejn oħra tal-ħolqien, li dan id-dawl, dan il-verb imbagħad ġie fid-dinja, għammar fostna, għamel it-tinda tiegħu fostna, wera il-glorja tiegħu, tagħna il-grazzja, ċoe ħabna bi gratwità, b'don tiegħu, waslilna l-verità u rina lill-Missier, u b'dan kollu aħna meta nilqewh tagħna il-qawwa s-seta li nsiru ulied ta' Alla. ċoe f'kelma oħra tagħna ħajja ġdida, ħalaqna mill-ġdid, tagħna ħajja oħra. U allura il-prologu huwa prologu li jitkellem ħafna dwar il-ħolqien biex naslu għal ħolqien ġdid tagħna. ċoe jiena u jint bħala persuni ġodda mwielda mhux biss minn omna u missierna, imma minn Alla l-imbierek b'identità totalment ġdida. U din l-idea ta' ħolqien narawha mbagħad fil-bqija tal-introduction ta' San Ġwan, tant illi il-ġrajiet li jirrakkonta sat-tieġ ta' Kana, San Ġwan donnu joħloq ġimgħa 7 ijiem jew 6 b'wieħed ieħor tal-ewwel ġranet ta' Ġesu. Allura fl-ewwel kapitlu u fil-bidu tat-tieni insibu dejjem il-kelma l-għada, u mbagħad l-għada u nerġgħu l-għada, u mbagħad jgħid 3 ijiem wara u b'dawn il-kelmiet jibda s-silta tagħna tal-lum. U allura San Ġwan nisu qed joħloq appuntu ġimgħa ġdida tal-ħolqien fejn Alla se jurina minn aħna lih u se jagħtina l-opportunità li issa niċċelebraw l-għaqda ġdida miegħu f'dan it-tieġ fejn Ġesu se jagħtina l-imbit it-tajjeb. U allura għandna din il-ġimgħa, ġimgħa ta' ħolqien ġdid, ta' ħajja ġdida li l-Mulej jrid jagħtina, ta' mbit ġdid. U fl-aħħar tal-Vanġelu tal-lum naqraw bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. ċoe dan id-don laqewh, bdew iduquh, bdew jaċċettawh. U xi ftit dak huwa l-introduction, il-kuntest li fih qegħdin. Kif semmejtilkom ukoll il-Vanġelu tal-lum huwa l-ewwel mis-sinjali, imma l-kelma l-ewwel ma jfissirx biss in-number 1 u mbagħad ġej 2 u 3, imma l-ewwel anke dak illi qisu jagħti jittoma, jagħti l-istil tas-sinjali l-oħrajn, il-prinċipju li miegħu mbagħad jew bħalu fuqu se jinbnew is-sinjali l-oħra illi insibu f'San Ġwan. Kif naħseb ħafna minna jafu, f'San Ġwan ma tantx niltaqgħu ma' mirakli ta' Ġesu. Imma niltaqgħu ma' ftit illi San Ġwan isejjaħ sinjali, mirakli, illi kontinwament iridu juru aspett, japprofondixxu aspett tal-ħajja u l-identità ta' Ġesu. U kif irid jagħti issa din il-ħajja tiegħu lilna, il-ħajja l-ġdida tiegħu lilna. Hemm 7 sinjali f'San Ġwan, again in-numru 7, bl-ikbar wieħed ikun is-sinjal prinċipali, ċoe l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U interessanti illi il-kliem u l-personaġġi li nsibu fl-ewwel sinjal, ċoe f'dak ta' Kana, ħansibuhom imbagħad fl-aħħar sinjal
dak ta' fuq is-salib. Infatti kelma li smajna pereżempju fil-Vanġelu tal-lum hija is-sija ta' Ġesu, u s-sija fil-Vanġelu hija ċara li hija s-sija tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U mbagħad nerġgħu insibu lil Marija taħt is-salib. ċoe Marija tidher illum fl-ewwel sinjal din il-mara u mbagħad insibu l-mara mill-ġdid taħt is-salib. U allura għandna qisu kif naqbad ngħid arċ, għandna qed naslu minn punt sa punt ieħor tal-Vanġelu kollu bejn Kana u bejn is-salib ta' Ġesu. Ħa nidħlu mela ftit bil-mod il-mod fis-silta tagħna u narawha flimkien. Is-silta tagħna hija ambjentata f'Tiċ. Issa it-Tiċ ġeneralment fid-dinja ta' żmien Ġesu kien idum diversi ġranet, bejwieħed ieħor ġimgħa. Allura dak li jkun kien jiġi, forsi ma jiġix mal-ewwel jiġi għall-ġurnata u forsi jitlaq, imma kulħadd seta' jgawdi minn din il-festa tat-Tiċ. U allura tistgħu timmaġinaw kemm it-Tiċ kien mument importanti. Diġà aħna jkollna attenzjoni meta nagħmlu Tiċ ta' nofs ta' nar jew ta' ġurnata. Immaġinaw Tiċ li jrid iwassal 7 ijiem. Għax it-Tiċ huwa l-mument tal-ħajja, ċoe kollha kemm aħna nixtiequ t-Tiċ. Fis-sens Tiċ fiex ifakkarna? Għaliex hu daqshekk għall-qalbna t-Tiċ? Għax it-Tiċ ifakkarna fl-aktar affarijiet eżies għal ħajjitna. L-aktar affarijiet li nixtiequ. ċoe aħna nixtiequ l-imħabba għal dejjem, l-imħabba f'kull mument, nixtiequ l-fedeltà, nixtiequ l-ferħ, nixtiequ l-ħajja. Mit-Tiċ jitwildu in-nies, ċoe il-ħajja l-ġdida. U allura xi ftit it-Tiċ u l-festa tat-Tiċ tiġbor fija dak li aħna l-aktar illi nixtiequ. Il-milja ta' ħajjitna, l-gowl li għalih nixtiequ nimxu. Għax hija din iċ-ċelebrazzjoni tal-imħabba, tal-għotja, tal-fedeltà, tal-ħajja. Ġesu kienet hemm u kien hemm ukoll Ġesu mad-dixxipli tiegħu. Din hija naħseb xi ħaġa vera sabiħa. Illi Ġesu qiegħed hemm f'dan it-Tiċ, Marija qiegħed hemm ukoll f'dan it-Tiċ li huwa wkoll it-Tiċ ta' ħajjitna. Jiġri imma illi ma kienx fadlilhom inbejt. Li kienet xi ħaġa serja ħafna. To be fair anke li kieku għalina f'Tiċ jonqos l-inbejt hija serja, imma aħna barra l-inbejt għandna diversi affarijiet oħrajn. Għandna x-xorb, l-irqiq u għandna l-birra u għandna soft drinks. Mentri jekk jonqos l-inbejt f'Tiċ ta' żmien Ġesu jonqos kollox. Barra minn hekk l-inbejt fil-Bibja għandu ħafna sinifikat qawwi li hu marbut ħafna mal-imħabba ta' bejn il-miżżewġin. L-inbejt ifakkar allura fil-ferħ tal-imħabba. Mhux hekk biss, imma l-inbejt kien meqjus id-don per eċċellenza ta' Alla. Għaliex fost l-oħrajn l-ewwel nett għax l-inbejt iferraħ, jagħti l-ferħ, u kien ifakkar lill-poplu ludi fit-toraħ, fil-liġi, ċoe fil-kelma ta' Alla, x'il-kelma ta' Alla, l-liġi ta' Alla hija liġi li teħles, li tagħti l-ferħ, ċoe li ddawwa lil-ħajja. U allura il-poplu ludi kien jassoċja l-inbejt, il-ferħ, il-ħajja sabiħa mal-liġi ta' Alla, għax il-liġi sabiħa tagħti l-ħajja ta' Alla. Barra minn hekk, l-inbejt tagħmlu meta qiegħed bikwietek. L-inbejt ma tagħmlux meta int fi gwerra, l-inbejt ma tagħmlux meta inti mjassar, l-inbejt ma tagħmlux meta qed tibża li ħajattakkawk, tagħmel affarijiet oħrajn urġenti, imma ma toqgħodx tieħu ħsieb id-dwieli, imbagħad taqta' l-għeneb, imbagħad tasa. Fi żmien il-gwerra dawk ħajisirquhomlok, jekk ġew laqgħu ħadulek jew ħarqulek l-għalqa kollha. Allora meta tagħmel l-inbejt jiġifieri huwa żmien ta' paċi, ta' tranquillità, ta' mistrieħ, fejn il-poplu jqis li Alla qiegħed tassew jieħu ħsiebu
u miegħu. Imma f'dat-tieġ ma kienx fadal imbejt. Xi ftit bħal ħajjitna. Aħna nixtiequ l-imħabba, nixtiequ l-fedeltà, nixtiequ l-ferħ. Imma kultant jonqos, kultant jispiċċa. Jew għax jindajjef, jew minħabba ċirkustanzi, u tippjana mod jiġik mod ieħor, ħsibtek se tasal u ma tasalx. Kont imħeġġeġ ħafna u issa britt. U f'daqqa waħda immaġinajt li tkun saħtek u tispiċċa ma tkunx, u f'daqqa waħda tiġri xi ħaġa u l-ħajja tinqaleb ta' taħt fuq. U fil-ħajja jonqos l-imbejt f'kejf inħossuna aħna, jonqos l-imbejt xili fir-relazzjonijiet, jonqos l-imbejt fuq ix-xogħol, jonqos l-imbejt fuq is-saħħa. Fil-ħajja jonqos l-imbejt. U jkun hemm xi ħadd Marija din l-om illi tinduna u tmur tgħid lil Ġesu ma baqalhomx imbejt. U xtaqt li nifqu ftit fuq dan għalli ma raġuni. Meta f'ħajti jispiċċa l-imbejt? X'nagħmel? X'jiġri? Hawn min pereżempju ma nafx ikun qed isuq u jlaqqat panċer u jibqa' jsuq bit-tama illi ma laqtux il-panċer. Ħanibqa' għaddejx ma naħsibx li panċer għaliex xi kultant ir-realtà tbeżżani, iddejjaqni. Meta jonqos l-imbejt nibża u nipprova nagħmel ta' birruħi li ma ġara xejn. Ġieli jkun hawn xi ħadd ikollu kollox qed jaqa' madwaru, kollox qed jaqa' u jgħidlek le sewwa sejrin ta'. Ġieli narawha pereżempju ġieli f'parroċċi in-nies qed tonqos il-ħajja tibret le sejrin sew ħafna. Biex nagħti eżempju mill-ħajja tagħna bħala qassisin. Għax ir-realtà hija diffiċli biex nammettuha xi kultant, u allura tipprova taħrabha. Jew tagħmel ta' birruħek li ma teżistix. Jew hawn min imbagħad ma nafx jispiċċalu l-imbejt u straġi sħiħa waqgħet id-dinja minna jien l-iżvinturat, jien mhux suppost spiċċa l-imbejt u disgrazzji u ma nafxiex għas spiċċa mhux suppost u allura Alla ma jħobbnejx u diżastru jien, diżastru kulħadd. Jew hawn min imbagħad ma nafx jibda jwaħħal f'dak u fl-ieħor ta' minnu t-tort. Min kellu jaħseb għall-imbejt, min ma ħasibx, fejn hu? Kollha kemm aħna quddiem il-frustrazzjoni, quddiem il-limiti, quddiem id-djufija, quddiem l-insuċċess, għandna r-risposti tagħna. Sewwa nkunu aware tagħhom. Għax kollha kemm aħna għandna t-tejp tagħna. Marija x'tagħmel? Marija tinduna. Ma taħrabx mir-realtà. Tpoġġi jdejja fuq il-ferita, tpoġġi jdejja fuq il-ferita imma tippreżenta lil Ġesu. La tipprova tfittex ta' minnu t-tort, la tipprova tiggosipja u xaru każa u la tipprova tħissa superjuri għalli ġara. La tipprova toqgħod kif tgħid titħassar iż-żejjed il dawn in-njara jew ħasra u toqgħod hemm le. Tinduna tqiegħed idejja fuq il-ferita u imbagħad tmur għand Ġesu. Mal-ewwel tmur għand Ġesu. Li kieku Marija ma kellix lil Ġesu hemmhekk u li kieku Ġesu mhux f'ħajjitna, jiena nifhem illi għandna dritt għas-soluzzjonijiet tagħna tas-soltu. Għax ta' żgur li quddiem ċerti affarijiet tal-ħajja taqta' qalbek. Da żgur li titħawwad quddiem ċerti affarijiet. Jekk ħad affronta l-affarijiet waħdek, inti jew taħrab jew twaħħal f'xi ħadd, għax waħdi il-problemi ħafna drabi huma ikbar minna, ħafna ikbar minn ħajjitna, ħafna ikbar minn mis-soluzzjonijiet li jien nista' noffri, da żgur li naħrab. Jew da żgur li nipprova nwaħħal, jew da żgur li nipprova nħossni superjuri u nsekksek għax. Imma x'kien hemm Ġesu jiena nista' inwarrab da soluzzjonijiet kollha fażulli u giddiba u li ma jwasluni għal imkien u nista' mmur bil-problema għandu. Għax hu ikbar mill-problema tiegħi.
u kapaċi jibdel l-ilma f'imbejt u kapaċi jibdel falliment f'suċċess ikbar minn ta' qabel. Però hawnhekk tqum problema oħra. ċoe il-problema li donnu Ġesu b'xi mod ma jaqbilx ma' ommu. U jgħidilha dik il-kelma ftit misterjuża illi jgħidilha x'hemm bejni u bejnek mara. Is-sija tiegħi għada ma waslitx. ċoe donnu Ġesu qed jgħid il-Marja tindaħalx it-timing mhux tajjeb, diżastru t-timing tiegħek, m'aħniex fuq l-istess frekwenza jiena u int. It-tajba imma illi għal din il-kelma donna aggressiva, indifferenti, kważi kisħa ta' Ġesu, Marja tgħid lill-qaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. ċoe jekk Ġesu qed jgħidilha tindaħalx u s-sija tiegħi għadha ma waslitx, kif Marja twieġbu, mhux twieġbu, tmur tgħid il-qaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. Allura sinjali li din il-kelma rridu nifhmuha ftit aktar, to be fair, hija kelma hija sentenza pjuttost diffiċli. L-ewwel nett is-sija tiegħi għadha ma waslitx tista' tinftiem bħala affermazzjoni, is-sija tiegħi għadha ma waslitx, jew tista' tinftiem bħala domanda, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. U imbagħad din il-kelma misterjuża x'hemm bejni u bejnek mara. X'hemm bejni u bejnek mara. Meta din il-frażi tintuża fl-Antik Testament, il-ftit drabi li tintuża, din il-kelma tfisser li qiegħda tinkiser jew qed nieħdu distanza f'relazzjoni. Jien u int għandna relazzjoni u ħanitbedu minn xulxejn. Kważi kważi jew maħniex naqblu ma' xulxejn, jew ħatinkiser relazzjoni, ħanitbedu, ħanieħdu distanzi, inti tmur għal triqtek u jien ħammur għal triqti. Kif tinftiem allura r-risposta ta' Marija għamlu kull ma jgħidilkom hu? Prattikament il-Ġesu x'qed jgħidilha lill-ommu? Jgħidilha ma' jekk ħanibda kun naf li se tasal is-sija tiegħi, kun naf li int se titlifni, kun naf li int se toffrini. Int lesta għal dan u xi twieġeb Marja, iwa lesta. Iwa lesta nitilfek, lesta li inti timxi s-sija tiegħek tant li tgħid lill-qaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. U f'dan naraw lotja ta' Ġesu u daqstant ieħor naraw lotja ta' Marija li qed tissieħeb ma' Ġesu fil-missjoni tiegħu li se twasslu għall-mewt, għall-lotja sħiħa tiegħu għalina. U s-soluzzjoni ta' Marija x'inhi? L-ubbidjenza lil Ġesu. Marija il-mara tal-ubbidjenza, il-mara li tintelaq f'riġlejn il-missier, il-mara ta' ikun minni skont kelmtek, hawnhekk turina fil-prattika u tipprova tistedinna lilna nissieħbu magħha. Bħala l-mara li hija Iżrael l-ġdid. Fl-Antik Testament, meta Alla għamel il-patt mal-poplu tiegħu, meta Alla għamel il-kuntratt biex ngħidu hekk il-ftehim mal-poplu, il-poplu fl-Eżodu taħt il-muntanja Sinaj wieġeb lil Alla, Alla qallu jien ħankun il-Alla tiegħek u ħammexxik u se nieħu ħsiebek, u l-poplu wieġbu kull ma qal il-mulej aħna nagħmluh. Kull ma qal aħna nagħmluh. Imma matul iż-żmien bħalma l-kelma tagħna kultant hija hekk u hekk u l-ħajja toffrina ħafna sfidi, inwedu ħafna imma nwettqu ftit għax dgħajfa, għax midimba, whatever. Marja u Ġesu isu jinkarnaw fihom huma l-essenza ta' din il-kelma, huma jgħixuha tassew. U Marja tixtieq tistedinna mill-ġdid nissieħbu f'din il-kelma. Għamlu kull ma jgħidilkom hu. Hekk fil-Vanġelu ta' San Ġwan imbagħad kemm il-darba insibu dan, pereżempju f'chapter 14, Ġesu jgħid: min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak li jħobbni
u min iħobb lili jħobbu wkoll il-missier u jien ukoll inħobbu u nurih lili innifsi. Ara bħalma ħajjiġri eżatt illum, ċoe l-ubbidjenza tal-qaddejja ħatwassal biex Ġesu juri minnu lil kulħadd u juri kemm hu tajjeb, kemm hu ta' toma tajba. Bl-istess mod li mbagħad hawnhekk Ġesu qed jgħidha permezz ta' storja, permezz tal-aġir tiegħu, il-qudiem qed jgħidha fid-diskors tiegħu imma eżatt l-istess ħaġa. U niġu għas-soluzzjoni ta' Ġesu. Is-soluzzjoni hi illi kien hemm sid ġarar għal purifikazzjoni tal-lut, ġarar kbar ta' 100 jew 120 litru, illi Ġesu jqabbad lil qaddejja wara li kienet kelmithom Marja u jgħidilhom imlew il-ġarar bl-ilma. Issa aħna huwa ċar li imbejt għandna bżonn u mhux ilma. Barra minn hekk la għandna bżonn l-imbejt u se tagħtina l-ilma għalmenu għatijulna fil-ġarar tal-imbejt. Mhux fil-ġarar tal-purifikazzjoni, xiġifieri id-djar Lut kien ikollhom kontenituri kbar, banjijiet, ġarar tal-ġebel li kienu jintużaw għall-purifikazzjoni tagħhom, jiġifieri xin jidħlu minn barra jagħmlu riti ta' ħasil biex jitnatfu u biex juru lill-Alla li minkejja li huma għaddejjin f'ħajja maġla u messew ma' ħafna affarijiet fil-ħajja huma jixtiequ jkunu tiegħu ta' Alla. U kellhom dan ir-ritwali. Ma nafx nistgħux niftehmu x'inneħtlu l-Knisja ġeneralment għalkemm donna tinqata' din id-drawwa, aħna immorru fell-ilma mbirek u nagħmlu dak is-sinjal. Anke ġo djar tagħna għandna ċerti ritwali, tkun ħireġ qabel ma toħroġ ommok tgħidlek tkun imbirek, jew tbusek fuq ma nafx fuq moħħok, jew tagħmellek sinjal tas-salib. Ritwali ċkejkna li juru li aħna marbuta ma' Alla b'xi mod. Ġesu jgħidilhom morru mlew dawk bl-ilma. U l-ħaġa hija stramba għax dan mhumiex qegħdin hemm għal biex nixorbu minnhom, imma biex ninħasslu minnhom. Allora x'in il-kwistjoni? Mid-dera f'din id-dar fejn kienet qed isseħħ il-festa, il-ġarar tal-purifikazzjoni, ċoe ir-ritwal tal-ħajja ta' kuljum kien battal. Forsi għax kellhom it-tieġ, forsi għax kienu moħħhom f'affarijiet kbar, forsi għax kienu mħabbtin, imma l-ġarra tal-purifikazzjoni li kont nagħmel ta' kull jum dik kienet vojta. U Ġesu qalilhom jimlew dawk. Kemm nara importanti din? ċoe Ġesu qed jgħidilna biex idduq l-imbejt it-tajjeb int trid tieħu ħsieb il-kwotidjan, l-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ta' kuljum. U l-imbejt titilfu fil-festa tiegħek meta ma tagħtix każ, meta tabbanduna l-affarijiet iż-żgħar. Araw kif jispiċċaw ir-relazzjonijiet, veru ġieli jispiċċaw minħabba xi ħaġa kbira. Imma mbagħad wara toqgħod tgħid, imma jien kif wasalt hawnhekk pereżempju, kif wasalna saw, jien u jien kif wasalna saw. Pereżempju relazzjoni li tibret, ma kif wasalna saw? Wasalna saw aktarx għax ta' kuljum ma' żmien kien hemm affarijiet li kkissru l-relazzjoni, li ħadu l-ħajja mir-relazzjoni. Għax ma' żmien ta' kuljum ma bnejnijiex, ma ħadniex ħsieba. Bl-istess mod relazzjoni ma' Alla kif ħadd jieħu ħsieba. Jien nista' mmur xi darba ma nafx il-World Youth Day u kellna esperjenza qawwija u esperjenza sabiħa, jew mort ma nafx pellegrinaġġ u kellek esperjenza qawwija, mort irtejr u kellek esperjenza sabiħa ta' Alla. U għenitek u kienet importanti, imma mbagħad biex din l-esperjenza tgħixha u tkabbara hemmhekk imbagħad hemm bżonn il-ħajja ta' kuljum, it-talb ta' kuljum, il-fedeltà ta' kuljum. U Ġesu jgħidilhom għatu każ dak kien vojt
u jitlobhom imorru jimlew dak bl-ilma. Ovvjament ma dan hemm diversi sinifikati oħrajn, huma 6 ġarar, ċwe donnu jonqos xorta xi ħaġa, għandna bżonn il-Ġesu għax il-ġarar huma 6 li huwa n-numru imperfett, kważi perfett 7, ma dejjem jibqa' 6 miskin, dejjem jibqa' b'xi ħaġa nieqsa. Da żgur għandna bżonn il-Ġesu. Mingħajru nieqsa dejjem. Imma jien nista' nimla l-ġarar bl-ilma. Ekku din hija t-tieni ħaġa li xtaqt li naqsmu flimkien dwar dan. Jien u int nistgħu nibdlu l-ilma f'inbejt? Le. Imma nistgħu nimlew il-ġarar bl-ilma? Iva. Jien u int l-ilma fl-inbit ma nistgħux nibdluh, imma nistgħu nimlew il-ġarar bl-ilma. U imbagħad Ġesu jibdilhom f'inbit. F'kelma oħra illum il-miraklu min għamlu? Għamlu Ġesu, bla dubju. Imma għamluh ukoll il-qaddejja. Ġesu prattikament ma għamel xejn. Ħlief. Għatem u ta' ordni. U huma bdewa. U mhux bdewa biss, u bdewa sal-aħħar. Infatti jgħidu imlewhom sax-xfar, sax-xifer. Issa dana timmaġinawx illi kellhom ma nafx il-vejt hemmhekk jew il-ħows minn fejn jimlew l-ilma jew tal-H2O u għandhom ilma. L-ewwel kull waħda kellha 100 jew 120 litru, aktar x'kienet għall-mara 100 u għar-raġel għax ftit ikbar ġeneralment 120. 120 litru kull waħda. U t-tieni rid nar minn fejn semmur inġibhom. Jew mill-bir jekk forsi qed qrib jew aktar mill-bogħod, dawn imlewhom sax-far. Dawn baqgħu hemm fedeltà anke meta il-kmand ta' Ġesu jista' jidher ħafna mhux floku, ċoħ ħafna bla sens. Dan hu kmand bla sens ta' Ġesu, aħna imbit għandna bżonn u ġeneralment inqeduh x'imkien ieħor. Imma dawn jobduh b'fedeltà u sal-aħħar. U b'dan li jagħmlu l-qaddejja imbagħad Ġesu jagħmel il-bqija. Daqstant ieħor allura bl-ilma li nimla jien Ġesu jagħmel l-ġubijiet. Bil-fedeltà żgħira tal-ħajja ta' kuljum Ġesu imbagħad jibdel l-ilma fl-inbejt u jagħmel il-bqija. Allura jew inkomplu ninvestu fit-tajjeb, ninvestu fil-fiduċja fil-mulej, jew nippruvaw bi grazzja tal-Alla ma nkunux xħaħ u ma nkunux nies tal-kompromessi, tal-affarijiet nofs leħja. Għax aktar ma nafda, aktar ma ninata f'kelma oħra, aktar ma nimla ilma f'dawn il-ġarar, aktar se jkolli inbejt tajjeb u tajjeb ħafna. U l-ilma jinbidel fl-itjeb inbejt. Kemm sabiħa din ix-xena illi mbagħad jeħdulu lil-sit il-mejda lil dak li qed jħossib jeħdulu l dan l-inbit u jgħid imma s-soltu ma jsirx hekk. Dan tajjeb, dan mhux tajjeb, dan ħafna itjeb mill-ieħor. Ħafna itjeb. ċwe Ġesu li jagħti l-inbit it-tajjeb. L-itjeb. Allura vera stramba meta aħna għal xi raġuni jew oħra inqisu li Ġesu u l-affarijiet tal-fidi u l-affarijiet tal-Knisja huma skaduti, ta' dwejjaq, tqal, ġieli ngħidu l-affarijiet iżbieħ jew jaħexnu jew jgħidulna li ma nistgħux nagħmluhom min-naħa tal-Knisja. Imma mid-dera Ġesu jixtieq u jrid u għandu l-itjeb inbejt. Allura xi ħaġa meta f'ħajti nimmaġina li Ġesu huwa ta' dwejja jew toqol, jew Ġesu xi trid tagħmel is-sekka, sinjal li hemm xi ħaġa mhix f'posta. Sinjal li hemm gidba fin-nofs jew għadna ma doqniex min hu Ġesu. Għax Ġesu jixtieq jagħtina is-sem it-tajjeb hekk jgħidilha lil Marta. Marija għażlet l-aħjar sem,
li ma jitteħdilix. Dak hu l-biżniss ta' Ġesu li jagħti l-itjeb, l-aqwa u l-aħjar. Barra minn hekk sabiħa il-kumment li jagħmel Sit il-Mejda jgħid lill-arus is-soltu l-ewwel jagħtu l-inbit it-tajjeb u imbagħad iħallu dak inqas tajjeb għal wara. Mentri jint l-inbit it-tajjeb ħallejtu għalissa. U f'dan hemm il-mod kif jaħdem Alla u l-mod kif taħdem id-dinja jew il-mod kif jaħdem l-għadu tan-natura umana. Ġeneralment id-dinja, id-dnub, l-ewwel iqabbiżli s-sabiħ u imbagħad wara itini l-qares, il-mor, il-vojt. Alla bil-kontra. Alla jħallina ħafna aktar liberu, bil-mod il-mod itini imbejt u dan l-inbejt imma dejjem jitjieb. U ma Alla bil-mod il-mod aktar ma nikber fir-relazzjoni aktar nibda ngħid kemm hu veru dan l-inbit it-tajjeb, dan l-itjeb. Ma Alla jiġi wara l-inbejt l-itjeb wieħed. Id-dinja tagħtini wieħed ta' parsi tajjeb u mbagħad wara tħallini bil-qares. U l-istess f'ħajjitna, araw kemm drabi id-dnub qabżilna ta' parsi l-inbejt tagħna ta' parsi l-inbit it-tajjeb biex imbagħad sibna li għaddina waħda biżmien u ħajibqa' jagħtina l-inbejt inqas tajjeb. Alla l-imbirek, l-inbejt it-tajjeb jagħtihulna aħna u nikbru fir-relazzjoni għax jirrispetta ħafna aktar il-libertà tagħna. Ara l-ieħor jipprova jaqbadni mal-ewwel b'inbejt ta' parsi tajjeb, jaqbadni biex imbagħad ibih li jrid. Alla huwa totalment differenti. Barra minn hekk aħna nitkellmu fuq il-kwistjoni tal-inbejt, ir-riskju f'ħajjitna nħoss illi huwa illi f'ħajjitna nidraw nixorbu l-inbejt inqas tajjeb. Naħseb l-Ingliżi kieku jgħidu to settle for less. ċoħ għandna tendenza qawwija ta' adattament f'ħajjitna u kapaċi ma' żmien nibdew nikkuntentaw ruħna u naċċettaw kollox, anke l-inbejt li ma jiswa xejn. Nidraw f'relazzjonijiet medjokri, nidraw b'rutini tal-qamel, nidraw fid-dnub, nidraw fil-vizzju u kapaċi ma' żmien isir aċċettabbli. Alla qatt mu imma jixtieq jagħtina l-inbejt it-tajjeb il-fejn. Imma l-dan trid idderri, trid tħarreġ, trid tgħallem it-toma tiegħek, is-sens tat-toma. Is-sens tat-toma hu sens li trid titgħallmu. Trid idduq l-affarijiet it-tajbin biex tgħid dan tajjeb u dak mhux. Is-sens tat-toma hu sens delikat ħafna u fl-istess ħin fraġli ħafna. Tant li pereżempju meta kellna l-COVID l-ewwel ħaġa li tlifna kienet it-toma ħafna minnha. It-toma titlifa malajr, hija marbuta wkoll ħafna max-xam, ovvjament, imma t-toma id-darrija. Hawn min għalih li jiekol minn post tal-qamel jgħidlek kemm hu tajjeb hemmhekk, int imma li drajt b'toma aktar raffinata tgħid mhux ħammur hemmhekk tgħid ma tarax. Għax doqt xi ħaġa ħafna itjeb, imma dik rid tidduqha biex tgħid li ieħor ma jiswix kafè. U allura x-xogħol ta' Alla f'ħajjitna dejjem li jdewwaqna it-tajjeb, li jdewwaqna is-sabiħ. U aħna rridu nissugraw inħallu dak li dejjem drajna biex induqu s-sabiħ tiegħu. Ir-riċetta hi dak li jagħmlu llum id-dixxipli, mhux id-dixxipli l-qaddejja, jobdu lil Ġesu. U mbagħad jistgħu jaraw l-opra kbira tiegħu. Allura biex nagħlqu kemm sabiħ illi fil-mixja ta' ħajjitna f'dan it-tieġ hemm Marija u hemm Ġesu. Kemm sabiħ illi Marija tinduna, tħoss, taraf u toffri soluzzjoni
anke jekk se titlef lil Ġesu. Basta jkollna l-imbejt. Imbagħad kemm hija importanti r-risposta tagħna biex niksbu dan l-imbejt, ċoe il-fiduċja fil-kelma ta' Ġesu u l-fedeltà għalija sal-aħħar, l-għotja tagħna sax-far. Ir-riżultat se jkun illi nduqu l-imbejt it-tajjeb ta' Ġesu, li naraw il-glorja tiegħu, li narawh f'kelma oħra jaħdem, li narawh ibiddel l-ilma fl-imbejt, li narawh ibiddel il-falliment festa jisbaħ. U mbagħad nistgħu nemmnu fih, u mbagħad nistgħu dejjem aktar allura nqiegħdu saqajna fuqu, inserħu fih, hekk tfisser temmen, isserraħ x'imkien. Aktar ma nara l-glorja tiegħu, aktar nista' nserraħ fuqu. U aktar ma nserraħ fuqu u nafdah imbagħad aktar se nduq l-imbit it-tajjeb u aktar nara l-glorja tiegħu u aktar nemmen fih. Ejju nitolbu lill-Ispirtu Qaddejs ikun hu illi jagħmel dan dejjem aktar f'ħajjitna. Ejju issa nqumu bil-wieqfa u niġbru dak kollu li hemm f'qalbna fit-talba illi Ġesu stess għallimna. Fis-sema
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Dik it-tislima lil Omna Marija fit-tmiem din il-lezzjo divina tal-lejla għat-tieni ħadd ta' żmien ta' matul is-sena naslu fit-tmiem ukoll din ix-xandira. Nfakrukom bħal dejjem illi il-lezzjo divina tibqa' għaddejja kull nhar ta' ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu titwassal lilna minn diversi saċerdoti u biblisti għawċin. Opportunità oħra sabiħa ta' formazzjoni speċjalment ta' żgħażagħ imma mhux biss tibda għada fid-Djoċesi ta' Għawdex kors ieħor ta' 10K illi sejjer jitwassal minn diversi saċerdoti propju fil-Knisja Parrokjali tax-Xara. Dan jibda fis-7:15 filgħaxija kull nhar ta' tnejn minn għada. Xandir li se jkollna matul din il-ġimgħa u tistgħu issegwuh ukoll fuq il-medji soċjali ta' Djoċesi tagħna huma l-elettorat, il-Ministeru tal-Elettorat nhar il-ħadd li ġej fl-10:30 ta' filgħodu mill-Knisja Parrokjali ta' Żebbuġ, kif ukoll nfakru illi għal dawk il-nanniet u anzjani illi jixtiequ jattendu għall-attività mtella mid-Djoċesi ta' Għawdex nhar il-ħadd li ġej ukoll fl-4 ta' wara nofsinhar fil-La Fiorita Marsalforn se ssir taħdita nanniet minn Carmen Delicata flimkien mal-Isqof Anton Tewma. Fl-aħħar nett nfakrukom illi tistgħu tabbonaw fir-rivista ta' Djoċesi ta' Għawdex il-Ħajja f'Għawdex illi toħroġ darba fix-xahar u dan tistgħu tagħmluh permezz tal-dettalji li qed taraw fuq l-iskrin tagħkom jew iżżuru il-paġna ta' Facebook il-Ħajja f'Għawdex. Grazzi ħafna li kontu magħna għal din ix-xandira, nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla it-tajba.